Il-Partit Nazzjonalista qal li l-flyover tal-imsida mhijiex is-soluzzjoni għat-traffiku għax qal li din se żżid l-inkonvenjent tal-Misidjani. F'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Kunsillira Nazzjonalisti fil-lokal, ix-Shadow Ministers Mark Anthony Samut u Joe Giglio qalu li l-Gvern qed jgħaddi romblu minn fuq ix-xewqat tal-Misidjani u l-Kunsill Lokali u skontom qed jażel mudell antik li anke fl-Ewropa qed jitwarab. Id-deputat nazzjonalista Samut qal li l-Gvern b'dak li jagħmel fl-imsida mhux qed jagħti widen lill-Kunsill Lokali u minflok se jżid it-traffiku u joħloq konġestjoni f'partijiet oħra tal-imsida. Huwa proġett li se jżid it-traffiku u l-volum ta' karozzi propju fil-qalba ta' l-imsida. U kull ma ħajamel u li ħajmexxi bottleneck propju fejn roundabout aktar il-fuq fejn sa ħajkollok serbut ta' traffiku jistenna fuq flyover li ħajkun propju fl-għoli tal-binjiet residenzjali li hawnhekk. Qal li l-Gvern għandu jara alternattivi oħra li ġew preżentati lilu, fosthom dawk mill-Kamra tal-Periti u esperti internazzjonali u qalu li l-Gvern għandu jippubblika r-rapport li ġie ppreżentat mill-Kamra tal-Periti. Ix-Shadow Minister Joe Giglio qal li l-flyover bejn il-Knisja u lajn tal-Ħasselin se tħalli impatt negattiv u li l-Gvern għandu jinċentiva lin-nies biex inaqsu l-użu tal-karozzi tagħhom billi fost oħrajn itejjeb is-servizz tat trasport pubbliku. Is-Sindku tal-Imsida Charles Selvaġġi qal li l-Kunsill mhuwiex kontra l-proġett ta' riġenerazzjoni tal-Imsida imma dejjem kellu riservi dwar il-flyover u appella biex il-Gvern ipoġġi bil-qiegħda mal-Kunsill u tinstab soluzzjoni aħjar.